L-alloġġ tek ma jorqodx. Kull fejn tmur tieħdu miegħek għal biex tara x'ħenu, għall-lavorja daqs naqra f'kollox jikmandak hu. Iġielek tmur taħdem, iġielek tmur tistrieħ, iġielek tmur tikol minn żgħir iġibek xieħ. Tkun għadek ħalib ommok malajr issir matur, itek bis-sekondi u tiskanta kemm idur. L-alloġġ itek ma jorqodx. L-alloġġ qabel joqtlok ma joqgħodx. Il-ħajja jikmandalek kollox tagħmel bil-ħin, bit-tektika jiqirdek lil ħadd ma jgħid miskin. Kun għadek ġej fid-dinja minn żagħżugħ issir xieħ, tiskanta qatt ma jieqaf donnu b'seba' tirwieħ. Il-minuti jduru f'kollox tasal sigħatek, fil-għoddu jqajmek mini flaxija torqod jibgħatek. L-alloġġ itek ma jorqodx. L-alloġġ qabel joqtlok ma joqgħodx. Iżidlek u jnaqqaslek il-vis tal-memorja u leħnek, iż-żmien għaddej minn fuqek jaf ikabbrek jaf iċekknek. Lejn l-alloġġ dejjem tħares ikollok x'okkażjoni, kull ma tagħmel bil-għaġla x'patta jwaslek għall-pensjoni. Li kont nista' inwaffqu dan tiegħi mhux ħabib, twaqaf wieħed jaħdem l-ieħor tarf tiegħu minn tissassi. L-alloġġ itek ma jorqodx. L-alloġġ qabel joqtlok ma joqgħodx. Kif sebaħ, kif jasal nofs il-lejl, la jikol waqqas jixrob, xorta jibqa' għaddej. Kum b'saħħtek daqs gorilla, lil saħħtek joħodilek, min gustus jagħmlek ikraħ, il-ġilda jkemmi xielek. Il-ħin taraħ qed jiġri, kollox tagħmel bla safar. L-alloġġ kif sa jeqrid nasa fl-aħħar jitfana l-qabar. L-alloġġ itek ma jorqodx. L-alloġġ qabel joqtlok ma joqgħodx.